Is-sena 2019 hija waħda speċjali għas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, hekk kif wieħed minn ulieda Awċin, Monsinjur Giovanni Cefaj, inħatar isqof tal-prelatura ta' San Ġagbu Apostlu fil-Huancane fil-Peru. U għalhekk li l-edizzjoni ta' din is-sena tal-maratona Oħloq Bissima fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja għandha lan fost l-oħrajn li tgħin sostanzjalment lil dan l-isqof żebbuġi f'ħidmietu f'din il-prelatura distanti ħafna minn fejn is-soltu taħdem is-soċjetà fil-Peru. Dwar dan tkellimna mas-Superjur Reġjonali f'Malta, Dun Luis Mallija. Ix-xogħol qed jibda hemmhekk, jiġifieri hemm ħafna bżonnijiet u x-xewqa tagħna hija li mmorru aħjar mis-soltu biex il-Monsignor Cefaj intu ħlajnuna biex din l-inizjattiva f'din il-komunità ġdida jagħmilha ħafna ħjar, b'mod iktar effettiv u b'mod iktar immedjat. Ġifieri. Allura se jkollna diversi features ħafna li se juru propju l-post, il-Monsignor, l-inizjattivi li jixtieq jagħmel, ġifieri f'dan il-lokal li aħna qatt ma konna fih. Il-maratona ta' 60 sija ta' xandir f'dar San Giuseppe, Santa Venera, għandha lan ukoll li tgħin il-missjonijiet tas-soċjetà li xxandar il-kelma t'Alla u twettaq proġetti li jagħtu dinjità lil-għajxin tan-nies kemm f'Malta kif ukoll fost dawk l-aktar vulnerabbli fil-Pakistan u l-Filippini. Il-Filippini ngħinu ħafna żgħażagħ li s-soltu jkunu fit-triq, imma għandhom il-kultura, l-edukazzjoni, il-valuri u qed jinġabru anke biex ħolqu orkestra bejniethom, ġifieri qed nitkellmu 100 żagħżugħa minn età ta' 8 snin jibqgħu tilgħin x'intarhom idoqqu meravilja ta' orkestra li ma timmaġinax li da s-soltu jiġru fit-triq. Illum qegħdin idoqqu l-violini jew kontrabaxxi jew trumpet whatever. Jiġifieri l-inizjattiva qed tgħin ħafna biex żgħażagħ li s-soltu jkunu fit-tarf qed isiru fiċ-ċentru tal-komunità. Abbinat ma' dan ukoll din is-sena, it-telespettaturi se jinnutaw arranġament ġdid tas-sigla Oħloq Bissima. L-arranġament sar minn Dun Carm de Battista u Dun Pier Bonnici u orkestrata minn Maestra Aurelio Belli biex ġiet irrekordjata professjonalment mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Dun Luis Mallija ħeġġeġ lill-Maltin biex jinaqdu magħhom ġewwa dar San Giuseppe għal 60 sija ta' spettaklu, diskussjonijiet, features u ma jonqos ukoll li kellu x-xorb. Il-ftuħ tal-maratona ssir nhar il-ġimgħa 19 ta' Lulju li ġej f'nofsinhar b'xandira kontinwa li tintemm il-ħadd 21 ta' Lulju f'nofs il-lejl.